Ir-rappreżentanta Maltija l-Eurovision ta' din is-sena Michela Paċ waslet messaġġ ta' kuraġġ għal żgħażagħ li jridu jidħlu fix-xena mużikali. Appell illi sar mir-rebbieħa ta' X Factor waqt intervista fuq il-breakfast show ta' Net Television Net AM. Murid li sena wara, sentejn wara ħankun jiena li tiela ta' 18 sena ġifieri qatt m'għandhom jaqsaw qalbhom għax jiena stess ma kontx nemmen li nasal hawnhekk. Dejjem iridu jippruvaw u kull opportunità, pereżempju kif urejt fuq The Entertainers u competitions u hekk affarijiet bħal dawn jgħinuk biex titjiebu hekk, so opportunitajiet bħal dawn tittieħu kind of biex titjiebu hekk. Fl-intervista ma' Fabian D'Amico li Michela ġeddet il-memorji meta kienet ħadet sem anki f'The Entertainers, programm li jsir kull nhar ta' Sibt fuq Net Television. Michela referit għall isforzi li jrid jagħmel kull kantant biex jagħmel suċċess fix-xena mużikali mhux binqas għalija bħala żagħżugħa qawwija. Imma meta konna eżempju fil-live shows, eżempju 2-3, suppost kelli mmur l-iskola, għax aħna konna f'temna minn qabel kien nibqgħu ngħaddu, ir-rehearsals jibdew eżempju f'nofs il-ġimgħa. Tant kemm kellna affarijiet, recording u hekk, l-ispeċjal xorta kellna qatt Malta. ċuri mhix il-ħadd biss. Michela se tkun qed tirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision ta' din is-sena li se jsir f'Tel Aviv f'Iżrael f'Mejju li ġej.